Din hija diorama ta' kif kien jidheru fiċċju tal-posta fis-snin 50 fejn kien jiġi timbrat il-materjal postali kollu. U dawn huma għodot li kienu jużaw il-postiera biex jqasmu l-posta f'kull rokna tal-gżejjer Maltin. Il-mużew tal-posta li għadu kif ġie inawgurat jinsab f'dar antika fitriq l-Arċis of il-Belt. Id-dar mifruxa fuq tliet solari ġiet restawrata b'mod li kull min iżura mhux biss ikollu esperjenza tal-istorja tas-servizz postali li f'Malta beda fis-seklu 16, iżda wkoll jammira oġġetti antiki b'rabta mawħud mill-ġrajiet ewlenin li sawru l-istorja tal-gżejjer Maltin. Dan il-mużew huwa part mill-impenn li l-Malta Post għandha lejn is-soċjetà Maltija biex tiġbor u tippreżenta affarijiet relatati mal-posta. Għandha wkoll l-obbligu li permezz tal-affarijiet tal-posta u materjal ieħor turi l-istorja u tagħti stampa ċara tal-istorja ta' pajjiżna. Minn barra l-bolli kollha ta' Malta li ħarġu mill-1860 sal-2010 fil-mużew hemm reperti antiki u storiċi li jitfgħu dawl fuq kif Malta dejjem kienet mezz ta' komunikazzjoni effiċjenti, kemm fi żminijiet ta' prosperità u waqs kif ukoll fi żmien ta' paċi u gwerra. Sanna qitra ta' Lord Nelson. Ta' meta kienu ġewwa Malta jattakkaw l-iswar ta' Malta biex jgħidu l-Malta minn ta' dej Franċiżi. Sewa, u għandna ħafna affarijiet oħra, ġifieri kollezzjonijiet anke privati, jiġifieri ta' ittri minn żmien il-gwerra, ittri li għadhom minn kwarantina, ittri ta' priġunieri li kienu Malta fi żmien il-gwerra. Il-mużew li sar blajnuna ta' fondi mill-Unjoni Ewropea jinkludi solari ddedikata tfal fejn jistgħu jsegwu produzzjonijiet audiovisivi edukattivi jiddiżinjaw il-bolli tagħhom u jilabu l-logħba tal-pustier. Il-mużew jinkludi spazi għall-arti, kamra tal-artist u d-diżinjatur Mvin Cremona u l-oħra għal kull min irid itella xi wirja temporanja.